Nilqawkom lura wek fl-appartament tagħna fejn kif qedtilkom diġà ħallaqakom mill-ewwel mal-ewwel żewġ mistednin li għandna hawnhekk fl-appartament tagħna fejn miegħi għandi lill-Onorevoli Silvia Xkembri kif ukoll għandna lil Andrea Penza kif intom bib l-ewwel. Mhux ħażin Kelkom jister tajjeb? Ejjej. Il-temp permetta ħafna ġifieri żgur anke li kienet anke ġurnata sabiħa. Jaħseb is-sena wieħed mill-isbaħ jistess bħala temp. Considering li il-ġimgħa temp ma kienx daqshekk sabiħ, ġifieri l-ħadd imbagħad ħareġ vera sabiħ u n-nies. Jiena li ma nafx Silvio, jekk dik kienet ix-xitwa u din hija r-rebbija ma nafx mġej fis-sajf. Vera? Ekku. Min xed tikkomplendi assolutament ċex jiena bniedem li nħobb ħafna is-sajf, però ovvjament dawn huma kollha effetti li mhumiex daqshekk effetti sbieħ li qegħdin naraw ma. Jien ma tantx nifhem fl-irwiegel, però min jifhem fl-irwiegel qed jgħid li għallu li huwa issa jkollna x-xita, ġifieri. Marċi niżillek il-burdata. Mela, Silvia, ħankun qed nitkellmu fuq il-Responsible Gaming Foundation kif konna qegħdin nagħmlu anke kull ġimgħa u anke nkunu qegħdin nitkellmu fuq kampanja li għaddejja bħalissa minn din l-istess fondazzjoni. Brian, kif qed tgħid inti s'issa kull ġimgħa qegħdin naraw li niltaqgħu wkoll miegħek f'dan il-programm sabiex anke telespettaturi ta' dal-programm wassulhom il-messaġġ tal-qul ħidma wkoll tar-Responsible Gaming Foundation. Waħda mill-funzjonijiet tal-istess fondazzjonijiet propju li teduka u twassal messaġġ. U aħna qed nażlu li nagħmlu dan permezz ta' diversi mezzi. Fosthom dik li aħna sejjaħnila l-Educational Campaign. Fejn grazzi għal di l-Educational Campaign flimkien mal-Ministeru tal-Edukazzjoni li xtep li ngħidu li wieħed mill-fundaturi wkoll tal-fondazzjoni huwa l-Ministeru tal-Edukazzjoni. Allora b'kollaborazzjoni mal-Ministeru tal-Edukazzjoni wkoll għandna persuna li qed tiddur l-iskejjel ta' Malta għawdex kollha, jiġifieri qed ngħidu l-iskejjel tal-Gvern, tal-Knisja kif ukoll tal-Privat, qed tinduru klassijiet tal-Year 4 kollha u hemmhekk grazzi għall-maskot tagħna li semmejnih ċipi wkoll ħalli wieħed tkun relatat ma' ċipep tal-logħba biex niftehmu jkun iktar. Għalhekk ċipi. Konna ħadna wkoll xi kummenti ta' tfal u wara li tajna xi ismijiet ċipi intażel asli kieku iktar jinstema ta' jepal widna u kollu jaqbel. U fil-fatt qed tinduru l-iskejjel kollha u moslu messaġġ interattiv. Fil-fatt għażilna wkoll persuna mill-Andrea Penza li huwa persuna wkoll sejt famuż fil-medja wkoll Maltija u allura tfal ukoll. Wiċċ familjari ħafna ma' telespettaturi. Alla kif jaraw ukoll jieħdu pjaċir li taf inti tfal żgħar in-nies fil-medja u forsi fl-iskola jkunu l-idoli tagħhom. Allura meta persuna jwassal dak tip ta' messaġġ kun jista' jasal b'mod iktar aħjar. Ekku. Andrea, inti wkoll wieħed anke mill-koordinatur anke ta' dan il-proġett, però x'inhu xiġri eżatt fil-ħin tiegħek ma' tfal? Basikament, jkollna jissusija ma' kull klassi, xi li jkunu ġi klassijiet maqudin, però idealment nagħmluhom klassi biex tkun iktar. U f'din is-sija, apparti nagħmlu awareness right fuq il-perikli kollha li jeżistu mal-logħob aħna l-iktar nkellmuhom fuq logħob li konċena lilhom, all right? Però nagħmluhom anke logħob biex huma jitalmu waqt li qed jilagħbu. Logħob ta' probability pereżempju, għandna logħba partikolari tar-ross li jkun jagħmilha kulħadd biex dejjem kun possibbli skont il-ħin, skont kemm kien hemm tfal. Fejn aħna biex nruhom x'inhuma l-odds tal-lotterija. Titkellem inti Andrea anke fuq l-iskrin tat-televiżjoni qegħdin naraw anke dawn ir-ritratti biex anke nifhmu aħjar x'qed tgħid. Nimlew borza bir-ross aħna u ngħidulhom li waħda minn dawn ir-ross li aħna nisbgħuha kulur partikolari ħad tkun ir-rossa tagħhom. U ma jippruvaw telgħu din ir-rossa. Għax hija l-istess probabilità li inti għandek mill-lotterija, qatt ma jgħidulhomx il-lotterija ħażina, ma jgħidulhomx il. Però idu jkunu aware li meta inti qed toħsem fl-lotterija, iċ-ċans li titlef huwa ħafna ikbar miċ-ċans li tirbaħ. Allura hemmhekk importanti li wieħed jilgħab b'responsabilità. Huma daw affarijiet li idealment daw jibqgħu żommhom magħhom meta jikbru. Ovvjament kif għadlek nkellmuhom l-iktar fuq l-logħob li konċerna lilhom, diversi gadgets li tfal illum għandhom, u hemmhekk it-tfal ukoll irid jibdew minn issa jilagħbu b'mod responsabbli fejn speċjalment fejn jidħol ħin, l-ammont ta' ħin li din qattaw jilagħbu, kif ukoll imma t-tip ta' logħob li din jilagħbu. Insibu problema l-iktar mal-boys għax il-boys aktar mqarbin f'dan il-każ. Issa daw tfal x'etajiet qegħdin nitkellmu? Aħna mmorru fir-raba' sena, right, ġifieri 9, 10 year olds. Però insibu tfal ta' età daqshekk żgħira li huma milqutin minn il-problema. Milqutin, l-għalwet jista' jkunu milqutin minn problema ta' xi ħadd ieħor. Aħna nafu li meta xi ħadd ikollu problema ġie affettwati minn wieħed sa minn persuni oħra. Ma dik il-persuna jista' jkunu tfal, jista' jkunu. Insibu wkoll ħafna tfal pereżempju biex forsta tagħhom ma jkunux jafu li pereżempju inti ma tistax
tu sem skreċent win ticket li huwa kollu għal tal-azzard, suppost għal 18 plus, pero daw tfal ħafna trabina taw dal-biljett biex jikxfuh. Ħafna tfal oħrajn ma jkunux jafu pereżempju li tista' tmur l-bingo mannana, però inti ma tistax tipparteċipa fil-bingo fejn titlab għall-flus. Ħafna drabi. Daw pereżempju bħal scratch and win da, ġifieri tfal li jkunu qegħdin imorru hemmhekk fil-banek tal-lottu jixtru. Seda mhix bil-forsi kun morru jixtru huma, aħna nagħlmuhom li ma jistgħux jixtru biljett li għalihom laqas għal xi ħadd ieħor, però jekk jiena xtrajtu tajt it-tifel tiegħi dar, it-tifel ma jafx it-tifel ħajborxu, u jekk ħarsaq dan it-tifel jesperjenza rebħa, mhux ħajkun kapaċi jkonoxxi forsi minn tajulu dal-biljett ilu jipprova snin. U qatt ma rebaħ. Jkun Andrej forsi aħna din nħajruhom aħna stess. Kultant it-tfal tagħna forsi il-mod li forsi naf noħduhom il-bingo, jew forsi anke nibatuhom jixtru dawn il-biljetti. Naħseb li nkunu qegħdin anke nnibtu dik il-ħajra. Konna tfal li jgħidulna li jipparteċipaw mal-parents tagħhom pereżempju fl-sports betting li jgħidulhom isma' kemm taħseb jiġu daw. Inti bla awtomatikament ma jagħmlux biex jagħmlu ħsara tfal, però l-iskop ma jkunx dak ovvjament, però ovvjament jista' bħal meta tajlu biex jażel anke l-numri tal-lotterija, fimt? Lotterija da hija logħba tal-kbar, biex ngħidu l-lotterija ħażina, ma aħna l-kbar nafu nagħmlu responsabbli, però jekk dat tifel. Inserta ħażed numru, n-numru ta' jew rebaħ, daj ħajprova jiġi repeti dik ir-rebħa. Għanna sabiex nżid parti xahar żgħira wkoll l-tfal aħna mhux bil-forsi nkunu kwetti spjega Andre tinsemmulhom fuq il-problema li jista' jkollhom huma fuq il-gambling, għax kif qed inti il-probabilità li tifel tifla ta' 19 snin jkollu problema tal-lob hija żgħir ħafna jew inesistenti. Però l-iskop tal-programm huwa sabiex minn eta żgħir aħna nibdew ninformawhom bil-problemi li jista' jkollu vizzju. Jiġri dan mhux vizzju biss fuq il-lob tal-azzard, eżempju llum il-ġurnata għawda wkoll is-social games. Jekk qed nitkellmu wkoll fuq il-lob li jilagħbu fuq il-computer, fuq il-mobiles, fuq il-netbooks, li jekk inti tqatta ċertu ammont ta' ħin twil u tiġi edik tal dik il-logħba, dak it-tip ta' lob jista' eventwalment iwasslek ukoll għal quddiem għal lob tal-azzard. U allura Fatti dal-eżempju iktar reali fil-verità. U allura aħna meta nagħmlu dawn tip ta' eżerċizzju ma' tfal qed nitkellmuhom bil-lingwa li jifhmu huma. Ġifieri Andre ma jmux hemm jispjegalhom il-periklu tal-poker jew tal-blackjack jew tal-lob ieħor, fimt? Però jitkellem waslu messaġġ b'lingwa li huma jifhmuha fuq dawn tip ta' lob fuq il-probability fid-dinja ta' tfal. Fid-dinja ta' tfal. Fil-fatt għalhekk għamilna dak il-maskot biex il-maskot iwassal messaġġ bil-lob. Eżempju waħda mill-li niftakar jiena fil-leaflets li jqasmu wkoll jistaqsuhom eżempju ċertu mistoqsijiet isma' huwa tajjeb li persuna li inti tmur tixtri biljett lin nanna eżempju jew tal-lottu li ħafna tfal jekk inti ma tgħidhomx isma' dak huwa ħażin ma jibdewx jirrikonoxxu, però ma jekk tgħidhom li huwa ħażin u forsi persuna tgħidha isma' mhux xi biljett għalkemm li huwa legali, tifhimni li mhux suppost jiġi, però it-tfal stess ikunu jafu li qed jagħmlu xi ħaġa li mhux suppost u allura hemmhekk jirreaġixxu minn xkunithom jibdew jirrealizzaw il-periklu li jista' joħloq jekk ovvjament il-lob jirkibu. Ekku, ħankompli anke fuq li qed tajt bħalissa x'inhu huma l-akbar riski li taħseb li tfal jintaqgħu magħhom u jistgħu anke jwaqgħu f'dan il-vizzju. Kif qed ngħid illum il-ġurnata hawn ħafna gadgets hawn ħafna aċċessibilità wkoll li speċjalment online ukoll li jistgħu waslu sabiex it-tfal jiġu dipendenti wkoll fuq ċertu tip ta' lob. Issa, dergej mhux bil-fors kunu lob tal-azzard, però meta persuna tibda tilab tqatta ammont ta' ħin, tqatta sigħat twal fuq lob partikolari, forsi l-ewwel tkun b'xejn, imbagħad jibdew jixtru dawk it-daqsxejn innafta bonuses u premjijiet u waħda tiswa 50 cents. Qed tibda ddarri inti il-kultura kbar tal-lob u li inti tixtri. Allura, minn eta żgħira, importanti li nibdew waslu dal-messaġġ u li t-tfal ikunu informati, ħalli jkunu konxjament ikunu qed jagħmlu ċertu deċiżjonijiet. U s-sena li għażilna l-year 4 hija s-sena l-istess sena li l-gvern għażel sabiex jintroduċi s-sena tal-free iPad, tal-free tablet per child, jagħti tablet lil kull tifel u tifla sabiex kun jista' jitgħallem. Alla fl-istess ħin ħassejna li hija l-istess sena li hija idonja sabiex inti jwassal dan il-messaġġ u l-periklu li jista' jkun hemm ukoll f'ċertu tip ta' gadgets, f'ċertu tip ta' lob online, eċċetera. Andre, mill-esperjenza tiegħek u anke minn dak li joħroġ anke mill-ħin li inti anke tqatta mat-tfal. Taħseb li hawn ħafna tfal li huma esposti għall-lob u x'jaħsbu tfal fuq il-lob per se? Ivarja ħafna bej skola oħra, u anke bej klassi oħra, fl-istess skola bej klassi u klassi kien differenza. Ovvjament naħseb imħabba l-etajiet ukoll. Le, l-etajiet huma kollha l-istess.
l-upbringing tagħmel differenza kbira. Ġifieri, mhix it-tfal kollha jkunu mal-parents, ċertu tfal ma jkunux mal-parents tagħhom, u dik tagħmel differenza wkoll. Hemm xi tfal sfortunatament anke saħansitra jkunu weħedhom. Għafdak li weħedhom daw it-tfal. Ġeneralment jispiċċaw jilagħbu daw il-logħb kif għalta onorevoli. Illum il-logħb huwa ħafna logħb huwa wkoll online u li inti qed online u aħna fit-tok tagħna apparti nitkellmu fuq il-problema tal-logħb li hija kbira daqs kemm hu problema ta' droga, bħalma huwa l-vizzju oħrajn bħall-alkoħol li forsi ħafna nies ma jarawux daqshekk. F'dawn it-talks joħroġ li hemm ċertu tfal jidhru li hum exposed għax kun mill-mistoqsijiet li nagħmlu aħna kemm ma nsemmu xejn dirett, fimt? Aħna fl-ebda ma nsemmu casino, fl-ebda ma nsemmu eżempju tip tal-logħb li ntlaf casino, però daw it-tfal ikunu jafuhom, tfal jafu kollox fuq il-poker pereżempju, il-poker hija xi ħaġa li kibret ħafna, hija logħba li kibret ħafna. Għaltin organizzaw diversi tournaments saħansitra World Cup sa' Malta. Ovvjament għaw id-drawwa li ħafna żgħażagħ speċjalment jiltaqgħu għand xulxin biex ngħid li hemm xejn ħażin, però kemm it-tfal jaraw dimxi tax-xogħol għalihom hija xi ħaġa normali. Biex tilab anke dan il-logħb m'għandekx għalfejn tmur il-casino. Tista' anke faċilment bil-kumdita tad-dar tiegħek. Ħafna logħb huwa available online aħna kif qed ngħidu. Mhix il-logħb issa huwa ħażin, il-logħb mhux ħażin sakemm inti tilab mod responsabbli. U aħna dak rridu ndaru f'daw it-tfal li jekk ħanilagħbu, qatt ma nilagħbu biex nirbħu, jew nenfasizzawha ħafna fit-talks tagħna x'inti logħba tiriżomha bħala entertainment għandek nofsija ċans biex tilab, importanti f'dik is-sija ċans inti topeġi x'hekk inti ħatilab. Any game jiġifieri tista' tkun any video game, jekk inti ħatalabha biex tirbaħ u mhux ħajnexxilek tirbaħ inti ħatamel in-nervja, tagħmel id-dwejja, mbagħad jibdew isabbu t-tablet forsi rilassa. Allora nipprova ndaħlhom dak il-konċett li tkun xi tkun il-logħba meta inti ħatilab importanti tilab biex topeġi, biex tirrilassa. Kirbaħ, jekk rebaħt ma ġara xejn, nerġa' nipprova. Silvio, il-Fondazzjoni għall-Logħb Responsabbli toffri għajnuna għal dawn it-tfal? Iktar minn kwistjoni tfal biss, aħna ma nagħmlux distinzjoni bejn tfal kbar aħna. Ovvjament li huma mill-qutin. Il-Fondazzjoni qed toffri diversi tipi ta' servizzi fosthom anke l-helpline li nerġgħu nsemmuha 1777 li mill-ewwel ta' April ukoll ħajkun qed jiġi estiż u offrut 24 sija kuljum. U hemmhekk noffru għajnuna wkoll mhux dawk lin-nies li qegħdin mill-quta mill-vizzju tal-logħb iżda wkoll familjari, ħbieb, eċċetera. Andrew semma wkoll figura ta' 8 min-nies. Ġeneralment huwa maħsub li ma' kull persuna li tkun direttament mill-quta jew soffri mill-problema problema tal-logħb biex ngħidu hekk. Ikun hemm 8 min-nies direttament jew indirettament li qed jiġu affettwati. U dan il-helpline qed juri wkoll u jaħdem ma' entitajiet oħra sabiex jgħin lil dawn in-nies ukoll ifittxu l-għajnuna, jgħidhom x'tip ta' għajnuna ukoll hemm relatata magħha li xtajb li nsemmu li ġeneralment meta persuna tkun tbagħti mill-vizzju tal-logħb ikun hemm anke problemi oħra. Ħafna drabi naraw li jkun hemm problemi wkoll assoċjati magħhom, problemi alkohol, droga, violenza domestika, nuqqas ta' xogħol. Jiġifieri twassal għall-oħra. ħafna drabi eżempju persuna li tkun fil-vizzju tal-logħb u tibda tagħmel il-logħb bħala ċentru ta' ħajjitha. U hemmhekk tkun il-problema, ġifieri ma tibdex tmur għax-xogħol, mill-familja tiegħi titkisser għax tibda tkun nervuża ħafna, tibda tista' twassal ukoll għal violenza domestika, bi frustrazzjoni mbagħad taqa' forsi fuq ix-xorb, ġifieri waħda pass wassal għal ieħor. U allura hemmhekk aħna għandna kuntatt ma' diversi grupp ta' nies trenjati sewwa wkoll fil-call center u għandna kuntatt ma' diversi entitajiet, Dipartiment tal-Gvern, Dipartiment tal-Knisja, li torganizza NGOs oħrajn, sabiex għal kull problema nkunu nistgħu nindirizzaw moslu l-persuna wkoll sabiex jieħdu l-għajnuna li għandhom bżonn. U allura nħeġġuhom ukoll forsi dawk in-nies li qed jisimgħuna li jafu nies oħra li għandhom problema jixtuq jgħinuhom anke jċemplu sabiex jieħdu l-informazzjoni fuq in-numru 1777 li huwa free phone ukoll. U hemmhekk mituhom l-informazzjoni anke kif jistgħu jgħinuhom, ġifieri jistgħu jibqgħu anonimi n-nies. Konfidenzjalità. Konfidenzjalità jistgħu wkoll jekk jitu min-naħa l-oħra ituhom id-dettalji naraw li anke il-każ jibqa' jiġi segwit, ġurnata wara ġurnata naraw li jkun hemm improvement u naraw il-każ ta' kull persuna b'mod partikolari, però kif qed tgħid inti wkoll anke minnat jekk irid persuna tibqa' anonima tista' tibqa' anonima. Andre, taħseb li din il-kampanja qiegħda tkun effettiva u taħseb li sezzjoni waħda ħatagħmel differenza? Jekk hux sezzjoni waħda jew iktar jgħal sena sort of bdejt minn Ottubru f'dil kampanja, jekk hux tkun effettiva ngħidlek iva x'kombinazzjoni l-ġimgħa
konti proċessjoni ta' ġimgħa kbira u ġiet parent għax li kien it-tifel insomma ma raftux tant tara tfal. Ma insista li jiġi jkellimni insomma u dettajli li l-affarijiet li l-speċi jednilhom da marru għalhom il-mami u l-mami għalhom id-dedi u kellhom diskussjoni madwar il-mejda u l-iskop ta' daw it-talks huma proprju dak illi għax forsi ħafna parents jaħsbu li billi kelmu tfal fuq il-problema ħajsponuhom u di tiġi anke mal-ħedz meta nkun id-dilja mal-ħedz tal-iskej jien ġieli mhux kollha ta' ħafna minnhom jifhmu. Il-problema ikun hemm oħrajn li forsi jibżgħu li aħna nesponuhom għal xi ħaġa li mhumiex ġa esposti għaliha. Ma mhux dak l-iskop tagħna, l-iskop tagħna li nitkellmu fuq il-problema, nurruhom x'in il-problema x'kif qed tajjeb ħafna qabel il-problema il-repercussions tal-problema tal-lob huma kbar daqs huma problemi ta' droga, problemi ta' alkohol u l-vizzju oħrajn ukoll. L-importanti li bħala ġenituri nsibu ħin kellmu tfal fuq dawn l-affarijiet ukoll. Silvio, taħseb li din il-kampanja hija biżżejjed u anke forsi qegħdin taħsbu biex forsi testendu din il-kampanja biex forsi tilħu aktar studenti? Li l-kampanja weħda biżżejjed żgur li le. Din hija parti minn kampanja sħiħa aktar holistika li l-fondazzjoni qiegħda tagħmel u beħsiebha tkompli tagħmel. Dawn tajb li ngħidu li din huwa ħsieb li din il-kampanja edukattiva tibqa' għaddejja kull sena. Jiġri s'issa jekk mhux żball tqajna fuq minn 2000 student. U beħsibna ġviri jekk mhux żball nilħu fuq minn 3000. Sena skolastika nkunu ħadna aktar minn 3000 student u student tajfa. Ekku, ġifieri l-aħħar ta' sena skolastika nkunu aktar minn 3000. Ovvjament wara sena skolastika jiġi l-perjodu tas-sajf. Perjodu tas-sajf u perjodu fejn Malta jsiru ħafna attivitajiet, speċjalment minn kunsill lokali, minn għaqdiet oħra. U hemmhekk allura ħsieb tagħna huwa li mbagħad il-kampanja nestenduha wkoll f'dawn l-attivitajiet. U hemmhekk għad tkun kampanja differenti. Apparti minn hekk, mbagħad għandna l-kampanja fuq skala nazzjonali. Grazzi wkoll għall-medja li qegħdin fosthom anke bħal programm bħal tiegħek li nkunu qed iwasslu dat tip ta' messaġġ. Naħa nkunu qed naraw kampanja fuq livell nazzjonali fejn nkunu qegħdin nagħtu l-informazzjoni forsi di darba indirizzata aktar lill-adulti, indirizzata wkoll dawk in-nies li diġà qegħdin fil-problema, però mhux hekk biss, indirizzata wkoll dawk in-nies familjari u ħbieb li għandhom xi ħadd milqut minn il-problema. Ġemmek għawla ħankun għedin naraw kampanja edukattiva fuq il-medja kollha, f'koll permezz ta' leaflets, flyers li għakun jitqasmu fid-djar, ma' kumpanjata u koll kifet nejdu ma' programmi oħra bħal Corporate Social Responsibility Program, li jemmek qed nejnu għaqdiet biex waslu l-messaġġ tagħna u jorganizzaw attivitajiet li huma alternattivi għall-lob, u allura din hija parti tista' minn katina ta' attivitajiet li flimkien hopefully sa ftit xhur oħra nkunu f'pożizzjoni li din il-problema ġibniha fuq l-aġenda tal-pajjiż, in-nies ġabu aktar ewer fuqha u iktar nies ifittxu l-għajnuna għal min ikollu bżonn. Bib, jimma baqa li xejn, ringrazzjakom li kontu għawek maħna, grazzi ħafna, Andrea, kif ukoll l-Onorevoli Silvio. Xkembri appuntamenti ħor flimkien issa jkun anka għal-ġimgħa d-dieħla fejn komplu anka nitkellmu forsi anka fuq iktar kampanju, iktar informazzjoni dwar Responsible Gaming Foundation. Aħna minn hawnhekk ħammorru għal-wafqa qasira ta' ftit sekondi, mbagħad mill-ewwel kif nitlu ħaterġgħu ssibuni hemmhekk fil-kċina fejn hemmhekk ħanitaqgħu mal-ew anka ħanaraw x'ħankunu qegħdin nippreparaw għall-ikel illum.